Dawn in-noti tal-għanijiet tradizzjonali tal-miliet qed jidwu madwar it-toroq tal-ibliet u l-irħula f'Malta u Għawdex, fejn f'dawn il-jiem saret il-purċissjoni tradizzjonali biex bija ta' Ġesu Bambin. Din il-purċissjoni mibdija minn San George Preka ftit aktar minn 100 sena ilu, illum il-ġurnata ssir f'66 lokalità u f'5 postijiet oħra madwar id-dinja. L-ewwel purċissjoni bil-Bambin kienet saret fl-1921 fil-Ħamrun u nibtet minn xewqa li kellu San George Preka li jiċċelebra l-miliet b'xi ħaġa speċjali biex kulħadd jifraħ bit-twelid ta' Ġesu Tarbija. Il-purċissjoni li tissejjaħ ukoll dimostrazzjoni tal-miliet kull sena tiġbed lejha mijiet ta' nies li akkumpanjaw ġbija tal-Bambin fil-maxtura li tintrefa' minn żgħażagħ u tfal akkumpanjati minn fanali mdawlin u kant tal-għanijiet tal-miliet. Wara l-purċissjoni jsir programm ta' kant, il-priska tradizzjonali tat-tifel, dialogi u anke poeżiji u jidraw li jittella presepju għal dawk li jkunu attendew għal purċissjoni filwaqt li tingħata għaqa tal-għasel lil kull min ikun ħasem fid-dimostrazzjoni tal-miliet.